Fil-ġimgħa tal-festa ta' Santa Katarina taż-Żurrieq jeżisti disgwit sħiħ bejn l-qdiet u d-dilettanti ta' din il-festa u l-Arċipriet Dunkar Merċieqa, dan dwar l-armar tal-Knisja f'din il-festa titolari. One News insab informat li l-affarijiet tant kibru li spiċċat anki daħlet il-kurja. Skont dilettanti żriera li qalbhom tħabba tal-festa ta' Santa Katarina, l-Arċipriet ma jridx jarma l-Knisja għall-festa. Riżultat tal-imxija tħassru l-pellegrinaġġi kollha u l-istatwi tal-qaddisi mhux qed joħorġu fit-toroq iżda knejjes oħra ramaw il-Knisja fl-okkażjoni tal-festa tal-Patrun. Min-naħa l-oħra One News irċieva tarif li l-Arċipriet lanqas il-kopla ma jrid tixel. Din is-soltu tixel biss fil-festa titolari taż-Żurrieq li hija dik li ssir fġieħ Santa Katarina, Verġni u Martri. Dwar din il-kwistjoni ta' armar inħoloq grupp fuq il-medja soċjali bl-isem ta' Karba f'Widnejn Torox, Festa Santa Katarina, Żurrieq. F'dan il-grupp saru sensiela ta' mistoqsijiet diretti lejn l-Arċipriet Merċieqa u ġie allegat li meta grupp ta' volontiera marru biex jagħtu l-għajnuna tagħhom sabiex il-Knisja tintrama kif jixraq, dawn in-nies ġew medda li se jinġabu l-pulizija jekk ma jitilqux il-barra. Fost oħrajn qamu kwistjonijiet dwar armar ta' bradella l-vara li l-inef ta' Knisja ma tniżlux u ġie allegat li persuna qrib l-Arċipriet ħadet iċ-ċavetta tan-niċċa tal-istatwa biex din ma toħroġ. Saħansitra saret mistoqsija dwar għalfejn il-Knisja titħalla ta' qabiċċiet meta llum hawn diversi opportunitajiet ta' fondi għal restawr. One News talab lil min qed joħsieb dan il-grupp biex jgħaddi ħsibiet tiegħu iżda dan qal biss li qed jistenna żviluppi mill-Kurja. L-istess għamel l-Arċipriet li meta ċempilnilu u għednilu li qed nirrekordjawh wieġeb biss bid-diskors li qed jitkellem mal-Kurja u laqdiet. Bħalissa għaddejjin li ġiri qed jitkellmu and hopefully m'għandhomux ma nixxetiljaw ta'. Sewwa. Imma ġifieri x'inhi r-raġuni li mhux qed tintra mal-Knisja fil-orrejt il-festa l-istatwa mhux ħieġa? Bħalissa ma nistax għalissa qegħdin nitkellmu xi mal-Kurja anke ma' oħrajn ma' magażin u hekk. Jiena nipprova nixxetilja l-affarijiet ta'.